Kien tard bil-lejl wara 11 ta' filgħaxija meta nirien ħakmu l-komun ta' blokk appartamenti fi triq il-Bażilika fil-Mosta bir-riżultat li r-residenti kollha kellhom jinħarġu mill-binja. Fil-post waslu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mill-istazzjonijiet 3 u 11 u ż-żona l-ewwel ingħalqet sabiex tkun tista' tiġi koordinata bl-aqwa mod il-ħidma ta' emerġenza. Din il-blokka tikkonsisti minn 4 units u jidher li n-nar beda mill-meters tad-dawl li hemm fil-komun tant li n-nar baqa' tiela mit-taraġ u estenda lejn is-solari ta' fuq. B'kollox kienu 10 il-pompieri li assistew bl-għajnuna ta' żewġ fire engines. Fl-operazzjoni tat-tifita n-nar intużat ukoll vettura ta' CPD bis-sellum illi għenet xi persuni biex joħorġu mill-blokka propju minħabba li spiċċaw maqbuda fit-tħaħin. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili konferma li apparti li nħarġu 6 residenti ġew salvati wkoll kelb, attus, fenek u anke pappagall. 4 minn dawk salvati kellhom jingħataw assistenza ulterjuri fl-Isptar Mater Dei minħabba tħaħin illi belgħu. Flimkien ma' CPD kien hemm anke diversi uffiċjali tal-Pulizija, ambulanzi u anke tim mill-Ene Malta. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadu m'għaddejjin.